F'Għawdex il-vouchers tal-€100 li tal-Gvern fil-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika ħallew €5,200,000. Fi-stqarrija l-Gvern qal li sal-bidu ta' Settembru ntużaw kważi 207,000 voucher fi ħwienet, ristoranti, lukandi u postijiet ta' akkomodazzjoni f'Għawdex. Waqt żjara lir ristoranti fir-raħal pittoresk ta' Xlendi, il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembre qal li dawn iċ-ċifri juru injezzjoni ekonomika b'saħħitha għall-gżira ta' tliet għoljiet li tinkludi wkoll l-effett multipliku. Kull negozju tħanna fih għandna mnalla kienu il-vouchers, mnalla kienu wkoll l-għajnuniet bħal COVID Wage Supplement kif ukoll l-għajnuna fuq il-kontijiet tad-dawl u l-kirjiet li żammu tistgħu tgħid in-negozji kollha miftuħin. Biss nista' ngħid li grazzi għal dawn l-inizjattivi kellna l-fuq minn 1,600,000 persuna li vjaġġaw bejn Malta u Għawdex. Dan hekk wieħed jara li minkejja l-pandemija, minkejja l-nuqqas ta' turiżmu kien biss terz inqas mis-sena li għaddiet li kienet sena rekord. Saħaq kif il-miżura tal-vouchers kienet importanti hekk kif 20% tal-impjiegi f'Għawdex huma relatati mas-settur turistiku tal-gżira. Spjega kif 67% ta' dħul għar-ristoranti u l-ħwienet kien bil-vouchers u bekk il-miżura tal-Gvern kienet waħda li tat stimulu ekonomiku qawwi. Qal li f'Għawdex kważi nofs is-salarji totali kienu koperti mill-iskema ta' għajnuna fil-ħlas tal-pagi. Għalhekk il-Ministru Silvio Xkembre spjega kif l-għajnuna tal-Gvern fil-ħlas tal-pagi għenet mhux ftit lin-negozji li baqgħu joperaw. Fid-dawl li l-għajnuna fil-ħlas tal-pagi ġiet estiża saħaq li flimkien irnexxinna niżguraw ir-reżiljenza tan-negozji u ġew salvati l-impjiegi. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Għawdex Clint Camilleri qal li fis-sajf li għadda Għawdex kien l-għażla naturali tal-Maltin. Dan kien sajf tajjeb ferm għal-Għawdex, kien sajf tajjeb li kompara ma' sjuf oħrajn, kien sajf tajjeb għaliex ħafna mill-Maltin għażlu bħala destinazzjoni tagħhom għal-vaganza ta' dan is-sajf lil-Għawdex. Il-Ministru Camilleri fakkar kif f'Lulju l-Gvern naqqas in-nollijiet tal-vapur ta' Għawdex bin-nofs biex bekk Għawdex jintażel għal btala mhux biss fit-tmiem il-ġimgħa iżda anke matul il-ġimgħa kollha. Fi żjara fi Xlendi kien hemm ukoll il-kap eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni Għawġija għat-Turiżmu Joe Muscat. Is-Sur Muscat saħaq li l-vouchers tal-€100 li ħareġ il-Gvern kienu mezz ieħor li taffow u pattow mhux ftit tal-effetti negattivi li ħallit l-imxija fuq it-turiżmu. Żgur l-istabbilimenti turistiċi Għawġin urew kif urew ma' surveys li aħna għamilna bħala association li l-miżuri li ħaq il-Gvern kienu importanti sabiex l-effett tal-pandemija kien mitigat b'xi mod jew ieħor. Bi kliem ċar il-kap eżekuttiv tal-GTA qal il-vouchers kienu ta' stimulu sabiex in-negozji Għawġin kellhom iktar klijentela. Żied jgħid li l-iskemi ta' għajnuna tal-vouchers u oħrajn li għamel il-Gvern kienu fatturi ewlenin sabiex is-sensji tal-ħaddiema baqgħu minimi u l-istabbilimenti turistiċi komplew bl-operat tagħhom.